L-eks Ministru Tonio Fenech u l-medja tal-Partit Nazzjonalista ġew ordnati jħallsu 9,500 euro f'kumpens lill-kandidat Laburista Joe Cordina, lil Carmel Sherry u lill-avukat Martin Fenech wara li l-qorti sabithom ħatja ta' żewġ kawżi ta' libell brabta mal-iskandlu taż-żejt. Il-libell infetħu wara li ġimagħtejn qabel l-elezzjoni ġenerali ta' Marzu 2013, Tonio Fenech, dak iż-żmien Ministru tal-Gvern Nazzjonalista, sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet fl-eqqel tal-kampanja elettorali u allega li Joe Cordina, dak iż-żmien kandidat Laburista fuq Għawdex, kien wara l-iskandlu taż-żejt. Huwa allega wkoll li Cordina flimkien ma' Sherry u l-avukat Fenech kienu f'kumpanija li kienet involuta fit-tixħim taż-żejt tal-Ena Malta. Kawża ta' dawn l-allegazzjonijiet bla bażi, Cordina li dak iż-żmien kien ukoll amministratur finanzjarju tal-Partit Laburista kien irtira l-kandidatura tiegħu. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti preseduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale qalet li Tonio Fenech ma ressaq l-ebda provi fil-qorti biex jissostanzja l-allegazzjonijiet tiegħu. Al kontrarju, ir-riżulta li minn sħarriġ li sar mill-FIAU ma sabet xejn irregolari min-naħa ta' Cordina, Sherry u l-avukat Fenech. Il-qorti qalet li r-riżulta ċar li t-tentattiv ta' Fenech kien li prova joħloq storja biex jattakka lura lill-Partit Laburista li dak il-ħin kienet jattakka lill-Partit Nazzjonalista bl-istorja magħrufa bħala l-iskandlu taż-żejt li kienet ħarġet il-Malta Today. B'reazzjoni il-Partit Laburista qal li s-sentenzi tal-qorti juru kif il-Partit Nazzjonalista kien ipprova jfarfar dan l-iskandlu minn fuq spallejh bil-gideb. Qal li fost l-istrateġisti fil-Partit Nazzjonalista li ħolqu din il-gidba kien hemm Simon Busuttil li llum huwa ironiku ħafna kif spiċċa kelliem tal-good governance. Sostna li ma jistax ikollok kelliem tal-good governance kredibbli meta ipprova jiddefendi dak li seħħ fl-iskandlu taż-żejt.